Tinsew xi ħafna kompetizzjonijiet fosthom dik ta' bata kull ma tiegħu tagħmlu itlu hemmhekk isibu l-żraben nażlu wkoll iż-żarbun li tixtiequ intom tisgħu tarfu wkoll il-rigal grazzi lil bata dan jintrebaħ ukoll kull ġimgħa. Hemm ukoll dik tal-kalbros, grazzi għal-mitana tal-kalbros. Nselli għal-Sonja, għal-Charles, għal-Xanizu, għal-Xanek, għadin jarawna, tistgħu terbħu mela, grazzi l-Kalbros Bathroom Center, kull ma tagħmlu kkummentaw għaliex fil-verità dak ir-rigali huma kollha tagħkom. All right, grazzi ħafna mill-qalb lil kulħadd. Ħalli nilqa' miegħi lill-ewwel mistieden għandu l-kafe lest ukoll l-espresso, spera ma kasaħlux kas nagħmlu ieħor. Nagħtu merħba lil Aaron Degabrielle! Fil-mużika, Prosi. Adattata, ux. Prosi, tajjeb. Poġġi, poġġi, so tija, kif inti? Tajjeb, ta' grazzi, tajjeb. Tajjeb ħafna, inti. Jina, kifat, ħafna ġimatilu, kim ma' nanil, somma ħafna, somma disgrazzi. Rajt, segwejtu ta', nafli semmini, ġifiri, segwejtu. Eħe, għat ma' ġibbu li bicċa plat, ma' kom xaħġa, tamlu dak li kal-kollu, għabli. Xaħna siħi kun il-plat, ta'? Il-bicċa ma' natux. Bicċa weja, fimtni. Fimtek bżaxin, fimtni. Ma' jina, dot ħafna kelmin minn taħt idejku taħt u taħt nilu kollu, għonki ma' nħu li ġifiri. Kolla sajru ta' vera. Tamluħ mill-qalb. Nil għal-kelma kien li sort of da xoltana tek ma tamux minn qalbek ma. Vera. Huwa passjoni, mhux ġob. Biex tmur tagħmel ġob u tagħmel 40 sija, ma tmurx tfittex xogħol fl-aħħar tal-ġimgħa jew fil-festi, tmur tagħmel ġob. Dan jew tħobbu jew titlaq. Naf ħafna koki bravi illi telqu mis-sena mill-mestier ħabba l-ħinijiet, ħabba il-sagrifiċi li ġormi għaw da xol. Il-catering dem jgħidu li jina ħdimt fil-catering, ma konċ xef ta' ġifiri dim ġo restaurant, pero fil-verità il-ħinu dak li ju. Kont nu pieċir namlu, imma l-għandek ħdut, l-għandek festi, l-għandek weekend, DMM. Il-ħin aħna. Tkun vera dedikatu. Aħna il-ħin illi il-maġġor parti ta' nies kunet tiddiverti huwa l-ħin tal-pik ta' xoltana. Ekku. Il-miliet, l-lejt, daw ma kolla l-ħinijiet pik tana. Għal-ħatti ħorru ma festa, għalin u ma aktar xol. Qabel ma nkomplu nitkellmu fuq dan ix-xogħol u aktar, x'taq tinsaqsik għaliex dejjem kelli kurzita, għaliex kull minn nafjien ħafna minnhom illi jisimhom Aaron għal Elvis, inti wkoll jew qatt ma saqsejta din. Skont missier iva. Okej, tara. Tara rrid tagħtita missieri bil-barbetti u bin-noklu hekk għala Elvis kien, jiġifieri. Semmew kale. Minn hemm ġejja probabbli, Elvis Aaron Presley. Imma t-talent hemm miegħu ukoll tal-kant. Le, le, dik hawnhekk kien jfakkarni f'talent moħbi. Ux. F'talent moħbi. Ġejżaw. Kenna l-famus karaoke, għax aħna ta' fuq dejjem inbidlu hekk minn programm li ieħor u konna minna fl-iskeda preċedenti konna minna il-karaoke, Marta jeb ħafna, tant li Marta jeb illi smajtu kol li kellek tkantalom jew rewk il-video u kienu f'xi kla mal-kollegi tiegħek, jiġifieri baqgħu semmu ilek hija di. Baqgħu semmu ilek. Kienu sorpriżi u jaraw dat talent hekk, tifhem ma stennewx li nsajrarlhom imma mbagħad li nkantalhom. Għan fakru għom n-nis, għan kan fakkar li l-ek. Il-kafe għalli, għalli s-sejk. Ferme, hudu, jaqbillek. Hudu, hudu. Ferme s dal-filmat, Aaron, ikanta waqt sibtek. Umbat, wara, jidu li xtaħzbu, jek nġuġ bċide, għalli waqt li jibda jisħer, jibda jikanta u kol. Għala. Għan ibdew bl-għal wahda, u jina għandi kollox preparata unek. Il-karaoke ta' sibtek jibda propju issa, u l-ewwel persuna illi se tkanta huwa ħadd ħlief Aaron Degabrielle! Il-kanzunetta li ħaj kantalna Aaron, sinjuri u sinjuri, hija kanzunetta li żgur ta' fuqha u nixtiequkom illi tagħmlu l-backing kif kienu jagħmlu fil-festivals l-antiki u tagħmlu wkoll il-mossi għax dija kanzunetta li żgur li bħuħra smajtuha. Il-kanzunetta YMCA! Erbaħċa ħaġa. There's no need to feel down, I said, yeah, man. Pick up yourself off the ground, I said, yeah, man. 'Cause in a new town, there's no need to be unhappy. Yeah,
man. There's definitely a place you can go. I said, yeah, man. When you're short and you're down, you can't stay there. And I'm sure you will find any ways to have a good time. It's fun to stay at the YMCA. It's fun to stay at the YMCA. Then you have everything for you men to enjoy. You hang out on all the boys. مش طيب يا طيب اتنا على فيرا فيرا نهارس قدام المسيوم دوك تفتا بروجرام نكالات يا جو يجو كل كلنا في المكين كان تاينا او بلالك الله يريد وطحقنا وكله داس كمين نبل بروبلم ما فدا مشتا ها مشاك ليه وينا واحدة من الهان سمي وكل أرن هو بيرسونا بوزيتيف هافنا في الفات يندم نايت نميرا نيس اللي في زمن انك تال حرسوا القدين فلوك قدو بالقيدة وقدو كيفيت المالتي استشورتي يوم منتي رايت شامل تقول هانت كلمو دا الوقت أنا مستقصية من أنت واحدة من ريسيدنتي تانا تا ورايا ناتاليا وشيك نسلم لك رايين ودي لك كولا رون نسلم لك الاسبتوري كولا أهنا بينيتنا المودلي كولا دا شين بيكي لمو لاونك انتم بين الشيف سنتكم لسه سبيكي ايوه المارلي مش مستقصية عملت مالا ويل بيكي بي الشيف من يفكا مام شيف لي راونا نسايرو فوق التلفزيون يايدو دا شينو يهوت دا شينو يعفي شا هنك سايرين تا في الزنة تانا اذن فتن فورسي الفيجورة يو كيف مشيت يو هم احنا في الكتشين تشفوال بيكي كبارو بيكي كبار اتكون اونيس تو في البلد او يا هسرا شلوك تنقضو في المكين وتستاو هنا يدك ام فورسي بيرود jiena l-ħodha pożittiva xorta għaliex dik id-daqxejn bika u dik li naf li bniedem meta ħares lejja, dejjem ħan nipprova nagħmel xi ħaġa aħjar jien. Dejjem tipprova toħodha b'dak il-mod, il-bija. Kulħadd jimxi fi triqtu ta' fil-verità. Ma nafx ikux l-istess bħal-modelli, ma il-chefs għandu kulħadd l-istil tiegħu. Kulħadd għandu l-istil tiegħu, jiena ma nikklassifikax ruħi bħala xi fine dining chef, laqas bħala chef ta' take away. Ma li stil li nħob nuża jien, nħob nuża li kelmati, nħob nuża li kċina taljana, għadhom flimkien. Il-plating tijaw aktar sempliċi, aktar ħatifmu. Kull ħat għandu li stil tijaw, forsi ħat juħar jgħida xat jgħamil. Ma fl-axħar mill-axħar, nemmen li għal kull ħat taw il-wisa u kull ħat taw il-varjeta u hija option tajba li fl-axħar mill-axħar ħatmu l-istess, għalix kieku ta' dwejja kollox l-istess. Mux temmen imma temmen li emżon li iktar tinaqdu bħala xefs jew kella mhi xi ħaġa li mħassir qatt taf kif. Ma ngħidx li x-xefs mhux maqudin ta' ġifieri aħna qed nintaqgħu kun hawn il-kompetizzjoni kull sentej pereżempju. Kun hawn il-kompetizzjonijiet. Kif xogħol tagħna f'kollox. Nitilgħu nikkompetu barra minn Malta kemm il-darba ġifieri jeżisti, imma taf x'inhi wkoll il-properties il-kbar, il-lukandi l-kbar. Pereżempju, kollha jkollhom it-tim tagħhom ukoll jkollhom ċertu orgolju. Allura dak iċ-ċertu orgolju li jkollhom il-proprjetajiet u anke ristoranti għal xiex le. Illum naħseb li tant Malta mxiet il-qoddim fil-dinja kulinarja li illum għadniex nistennew pereżempju ħammurru sqalli ħammurru niklu tla tajba. Ekku, dik vera. Tikol, dik Malta tikol tajb kullum kien. Ekku. U l-varjetajiet kollha. Allura ngħid jiena naħseb li għalkemm qed ngħid hemm pika meta bniedem jiċċaqlaq minn post tal-ieħor imbagħad jerġa' jaħdem flimkien. Meta jiena nintaqa' ma' kollegi ħbib tiegħi b'restorant, nitkellmu flimkien, nitkellmu fuq il-problemi, naqsmu l-pożittiv, naqsmu l-negattiv, għal xiex le, ġifieri. U semmejt waħda tajba li jħossuhom kburin bihom infushom, forsi. Dik l-orgolju jidħol ħafna fis-sena tagħna. Eħe. Ħafna jidħol l-orgolju. Fil-fatt ikun hemm min ukoll laqas jieħu kritika fil-verità li jiena mhux xi wieħed li nħobb imma'qdar anzi, jew mhux xi wieħed li nħobb nikteb fuq daw is-siti, però jekk ma tobniex xi ħaġa ħajda dak il-ħin. Ġili kelli okkażjoniet fejn kien hemm min ma ħax pjaċir għax għatlu pereżempju kien msejr ħafna l-laħam jew hekk taf kif. Ma fimni dana kulħadd huma jiġifieri jiena jista' jkun li qed issemmi l-laħam. Ma fimtekx eżatt kif tridu. Allura tella jtulek grati iktar milli nixtaqtu missjur. Għalhekk titkellem. Daqshekk ma jfissirx li. Ma hemm mod kif wieħed forsi jindirizza u jirrispetta daqsxejn anke lin-nies li qegħdin għax-xogħol dak li jien. Pereżempju aħna waħda mill-affarijiet li nħossu daqsxejn li naħdmu fl-industrija tagħna, illi min qed jiġi ġo ristorant, min qed jisu jistmak ta' seftur kultant.
Aħna din hemmhekk qed nagħmlu xogħol bħal ma tagħmel inti, jiena li nħossu l-importanti li meta aħna din fir-ristorant jew meta din fiċċina, jiena ngħid dal-klijent li ġibil qed għandi għamel sforzi kbar, mar jaħdem, ra kif għamel qalalira, oġbu joħroġ il-familja, l-ħbieb, il-partner tiegħu, għalik u dak il-valur li ħaj ta' flus li ħajn fuq għandi, jirrid intiulu fi prodott tajjeb, għaliex il-flus li ħajtini għalih kienu ħidma. Allura jiena dak li tintik valur tajjeb li dak tieħu gost dak li tajtni. U dik forsi hija l-mod. L-attitudni ma tħollu torbotta. Skont il-persuna kif qatt inti vera u min nikollu dik l-attitudni li għax morġu restorant biex nidgħu anke l-kelma waiter id-dejja għanin, jien personali meta ħtajt il-waiter, jisek, waiter, jiex nisimgħufhom tajt, ma dawn tgħidli mhux kont jagħmel xogħol, imma hemm ċertu kif tmur man l-Ingliż ngħidu l-approach kif ikun lejn xuxin. U naħseb li sakemm nirrispettaw il-xuxin li tiġi ġo restorant u esperjenza sabiħa. Li kell jaqgħet in-nies, jiġifieri jekk inti qed tiġi hemmhekk qed intuk dik l-esperjenza. Meta kont magħluq inti mort ukoll kont qed tgħidli fl-oriġini tiegħek, jiġifieri inti fil-verità kont bdejt bħala fil-fatt m'għandux battilhom ritratt lill-familja u lill-kollegi ta' fuq ix-xogħol. Għattilhom għarradni nafna mal-waqt tal-għasel wara xi 20 sena ma nagħmilhom. Għajn pratikament bdejt bħala dolċir, kelli ħanu ġobir kirkara, namel il-ħelu. Bdejt dolċir? Iva, bdejt dolċir, bħalu ġobir kirkara, namel il-ħelu. Ejon batħa pont mort l-ITS, insomma bħajt nimxie minn hemmhekk. Però bdejt fil-ħelu. U dil-esperjenza ta' meta kena nagħlqu r-restorant u l-COVID, insomma. Dak kollu għadu għaddej madwarna. U li għaddejna minnu. Ġenni naħseb mod differenti kif jien nista' nqatta' l-ħin u nista' nżomm li ruħi viċin tal-klijenti u tan-nies li jseguna. U waħda mill-affarijiet li ġelitni nżomm viċin kien li erġejt mort tal-oriġini tal-mestir tiegħi, li erġejt bdiet nagħmel il-ħelu tad-dolċeriji. Waħda mill-isbaħ esperjenzi li kelli u hija l-qalbi hija l-figolli. Figolli. Il-figolli, il-figolli. Issa dewwaqni hija dal-waqt, jekk alla jrid dewwaqni figolla. Xi ħaġa vera tajba b'hekk għaliex flok qatt bil-qiegħda u qatt jistenna ra kif jivvinta u għamel xi ħaġa. U għamilt 900 waħda. U dik iżommok, eh? Ħdimna. Alla jbir. Ħdimna. Alla jbir, għalek, ma doqtom xi ngħid indu. Mela, grazzi ħafna mill-qalb lil Paul Targi tas-settana, grazzi l-Q-Parts, Logo Graphics, grazzi wkoll il-Sign House għall-Perspex kollha tagħna, Elektra Dawl, Romano Kassar għall-pjanti u s-siġar kollha tagħna, grazzi lil Float Glass, grazzi wkoll tmur lil Pro Trade għas-siġijiet kollha tagħna u Malti Packaging Limited u t-tim kollu ta' Studio 7 u House of Gaetano, Portugues, London Dry Clinic, Atlas Insurance. Grazzi wkoll lil John minn Ġeġi Kikop Fotografi li qed mara ddim tlux illum. Hi John, grazzi li kum magħna jħu r-ritratti lil kulħadd, ġifieri mbagħad wara. Tista' tmur fuq il-Facebook page ta' Sibtek eżatt xi nispiċċa il-programm u hemmhekk issib ir-ritratti kollha. Ħankom magħkom dalwaqt, ħankompli magħhom dalwaqt ibqgħu magħna. Mela, grazzi hemmhekk lil Ġosma il Marlino kif ukoll il Dajen. Nifakarkom biex tieħdu semm ukoll fil-modda ċellenċi bagħtulna propju SMS. Għandna l-irrokol li qabad ma' Aaron. Iva tiet fisset għada. Ejjeho. Tiet Mint għandek kelb. Għet ixom bil-kelb zgur. Oċek, bil-fors. Għandek kelb li. Għanna fessut. Emma raħfejnu. Li huwa parti mill-familja. ċismu? Ozzy. Ozzy. Baby, għanna baby bie. Fessut minn kollu. Kemm għandu żmien? Issa laq 3 snin. Jibqaw xorta babies. Baby. Jinnuħu minn dara, ħidur jaqata u nekkisu tija u jilab. Jek t-larga 5 minuti su marak sena, ġifiri, jirġa. Kif inju? Jaq bes fuq, eku. Insomma. Jinek najt li mħabba li t-kuma, ma jtilek ħat. Kredibli. Ħat, vera ħat. U għet nsemmijek ħajkonna dal-waqt program li ħajkun dedikat, labtunna jentum ħajkun dedikat kollu għal-pezzi, ma l-istam nisam għajdu xej, imma ħajkonna program speċjali rigward l-annimali domestiċi. Għandek zewġ subin? Ekku, Isaac u Jake. Itnej ħaddu l-linja tijak jew? Isaac jaħdem bieħi. Isaac jaħdem bieħi, l-kbir. Jake le, Jake iktar moħu fl-studio. Palissa beda l-università, sfortunatament. L-esperienza tal-università on campus għat mandux. Ekku. Għaxet jgħamil it-talim bil-dan, ma Jake iktar iffukat fuq l-studio. L-ħolma tijaw il-jisir perit. All right. Dik il-ħolma tijaw. Isaac għamil
għamel kors fuq l-imbejjed u qualified sommelier u joħod li ħsib parti mir restaurant. Ħaj kollok perit, mela għandek xi ħadd li diġa jgħid. U għandna min jiftilna biex niċċelebraw. Tajjeb, u jgħaddi kompliment lieħor. Isma, sibt ritratt tiegħek. Biex ġej. Qiegħed bil-malja. Sabiħ, mela. Mamma, dam mhux inżgur. Ġara. Kif mhux jien? Ġara. Qed taraw, araw naqa' minn taħt dik is-sut hemmhekk qed naraw il-Manuel lil-Nil u kif ukoll lil-Aaron. Alla jibrikom, ġara jem. Għal xiex? Ħattu sem f-Baywatch, ġara, għajdi na. Mela, mela, mekk għanna vaganza fl-imkien. Għamen natur, madwar id-dinja. Morti, l-għadar berkantajt wa jemsejna. Isma, toqot, jisti kol dak li kell, taf kif u s-ser dak li kell kollu. Mela, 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 daħna flok jaffet wana f-zaqna, jaffet wana fil-biceps u fil-muskolatura. Għand konfigurit li talintom, mela, għalli. Għanna l-obos, għanna kif int fil-memoria tiftakar? Xetli? Tiftakar? Xetli, tajba li. Niprufaw. Jina. Jina. Nikberu bil-mot. Ujja, kem għandek? Jien, dis-sena għanna laq 49. U għalla jibirek. Imma jina ġalment niftakar ċertu affarijiet ġieli li nkun għamiltu ħafna żmien ilu, li nkun għamiltu għabel ninsa. Niftakar. Tiftakar? Ftan l-għaw dil-loba, mela, fidejk ġo. Mela, ħanamlu l-loba tal-street kitchen ma' Aaron u fil-fatt li qalu li l-ġimgħa ħanamlu għad differenti għax bella weli li rrid insajjar lek jiena waħad qata kbira vera. Imma mhux hekk ħalli tkun mhux ħadd ikollek hemm minn warajja żgur. Jiena qisi biex niekol biex kont tafraj. Imma xorta ma nisma' ma jaqbillekx hemm minn. Ġożmar dak it-tip, ġożmar isajjar tajjeb. Però bil-burdati. Vera, bil-burdati. Jaf jagħmilek plattaġin illi. Vera. Nifu hemm. Nifu hemm. Jaf ikun plattaġi tgħidlu. Ta' vera, ta' xef ta' vera. Skont l-abtit. Skont il-ġurnata. Għalajnek għandi ftit insejrek m'għandix ma nagħmilx. Mela, l-ħalli nagħmlu trid tiftakar daw għandhom l-ismijiet daqsxej mhux ħanedilhom tqal li ngħidilhom partikolari. U trid tiftakarhom wara xulxin skont kif se ngħidhom jiena. Ġifieri iktar il-memorja rridu naraw. Ħanibdew, l-ewwel wieħed huwa Kumpao chicken, Japanese teriyaki chicken, Kashmiri tikka masala, Malaysian peanut satay u Punjabi cashew korma. Mela, Kumpao. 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 Kashmiri. Jo, tekina tawk iktar tartu. Nerġgħu nibdew. Kumpao. Tajjeb. Teriyaki. Tajjeb. Il-Kashmiri. Kashmiri tajjeb. Pukka, mux kien jismu da? Abel, il-morna, il-mal, fej morna? Il-Malaysian, il-Malaysian. U l-axar wahda l-pukka? Punjabi, intin xaġi? Punjabi, kesu kol. Bravo! Tajjeb, ejja. Tajjeb ħafna, il-baħna l-street kitchen. Proset. Kċina. Tajjeb. Tajjeb. Memorja tajba u koll, ġifiri. Għaxċertu, affarijiet jafhom u koll. Taf xiex taqt istanza, sikla jgħataw. Iġifiri, ir-riċetti per eżempju tiegħek, ovvjament. Tiftakarhom bl-amment kollha, jew ikollok xi ħaġa li ovvjament forsi tigwidak. Ja tajba di. Għax kurzita, per eżempju, jiena nagħmel riċetta minn tommi dejjem nagħmilha kemm nagħmilha, dejjem irid noħroġ il-karta. Imma jien minn ix-xef. Aħna dejjem hekk biex nagħmel brodu kull ġimgħa suġġett. Diffiċli, ħanejdlek il-għala. L-ewwel nies jekk qed tissemmi riċetti tal-mama, qed tissemmi riċetti tan-nanna, mhumiex faċli tinterpretom. Għax inti tista' jkollok ir-riċetta, però inti biex ikollok l-istess toma, irid ikollok l-istess atmosfera u kollox. Darba minnhom kelli okkażjoni kelli klijent għalli ridek tagħmli l-aqwa tumpana li taf tagħmli għax ridek tfakkarni f'ommi. Kif qalli hekk, daqsi, dan tlifta. Ma tistax tagħmel dawk l-affarijiet. Però inti qed tixinhom mar-riċetti tiegħek u kif niftakarhom. Ħafna drabi r-riċetti tiegħi mhux m'għandix riċetti bażiċi, imma kif qed li kienħobb ħafna kċina taljana, msegwi ħafna. Għaliex narhom li għandhom ħafna kultura u kull reġjun għandu kulturi varji. Imma mbagħad jiena xef Malti. U l-kċina Malti jarrid inti hija valur u rrid apprezza. Kultant ħobb inżewġhom fl-imkien, fl-aħħar mill-aħħar kċina Mediterranja. Ekku, your way, jelżba ħaġa. Ekku. Semmejna l-ewwel it-tfal u għandi sorpriża ħelwa minn għand Claudia mara tiegħek. Għanna dal-messaċ, naraw. Għara, taf kemmi diffiċli biex nidher qudiem il-kamera jien imma li jkun nagħmilha. Dawn il-żmien kollu li jien naf flimkien.
kena ħafna ups and downs, imma nexxina nirkupraw ukoll u dejjem bqajna sodi flimkien. Jalla l-mulejn tina grazzja li flimkien ukoll issa nixxiehu. Grazzi ta' kollox ta' kemm tagħmel magħna biex dejjem tarana kuntenti. Lħena tinstema' ċitata, Klawdja ma tħobbix il-kamera. Ġifieri naf li kien sforz għalija li tiġi titkellem qudiem il-kamera. U veret qed ngħidha li is-suda żminijietek minn mindu faqgħet il-pandemija li law li ovvjament l-affarijiet inbidlu wkoll, imma n-nies li kienu jistħu li qabel kienet tkun diffiċli biex ngħidulhom saret iktar jagħmlu kuraġġ. Sewax forsi jgħidulek għaddejna minn affarijiet allura dik veret ninsertaw u imma ħadkos li rajta hawnhekk għax kienet ilha tgħidi minn mindu studentuni. Tgħid mhux se jsaqsuni xi ħaġa wiġibhom tgħid mhux għan nifilmjak. Grazzi Klawdja, insomma, iltqajna wkoll ma dat tim li huwa t-tim tiegħek li ħobbok ħafna, naraw. Hello Aaron, surprise li għattarana, mela, għedin għonek biex najdulek, thank you, u grazzi kbira tal-li għahna nformaw parti kull familja tijak. Grazzi ta' kollox, nuddu pieċa għafna Thank you for everything, Karen, you're the best and we love you. Thanks for everything, we love you. Thank you, napprezza għalu kelma li importanti ħafna li huma l-familja tiegħi. Jiena għandi l-familja tiegħi tad-dar u għandi l-familja tiegħi tax-xogħol, it-tnejn huma familja tiegħi u jafu li nħobbhom u nirrispettom daqs il-familja. Jiena li hija importanti ħafna li jekk ma morniex għax-xogħol biss, irridu nkunu f'armonija flimkien, nieħdu gost, waħda mill-iktar momenti sbieħ tal-ġurnata tax-xogħol tagħna li kif telaq kulħadd inpoġġu bil-qiegħda għidli jaf nofs il-lej u fis-sieta fil-qogħdu tiklu blattaġin flimkien imma dak huwa l-isbaħ moment għalina. Inpoġġu bil-qiegħda flimkien, niklu kitik xi ħaġa wara kulħadd jgħid tiegħu, kulħadd tipaċpaċ, kulħadd jgħid tiegħu. U semmejt xi ħaġa fundamentali li m'għandix biss tkun fuq ix-xogħol tiegħek biss, imma jiena nemmen li aħna hawnhekk natwawa ħafna r-rispett. Rispett, jina ma jfessiġa xa t-nidarijina unek, taf kif jina t-immeċi, ma li kullħat jaf xandu jgħamel u kullħat jirrispett tal-xurxin, dikja xa ħagġa li hija fundamentali ħafna f'kull settur ħajtek. 100%, billi tkun tajb kem kun tajb xoħlo, kek ma jkollok xtim warajk, mistax timxi, mistax tamil kollox waħtek, impossibli. Inti l-importanti li t-immotiva l-nis, iżommom kontenti mija u t-rispettom, dik li t-isbaħ ħagġa. Aaron, grazzi, applaus l-għara li kien magħna, grazzi ħafna, ħadd gost vera, nqatta dal-ħin miegħek. Jalla ntaw m'għandumux, fil-fatt għandu wkoll xi digalli, grazzi l Dylan's House of Candy, ħantuk il-goodie bag, all right? Biex toqgħod naqqar il-ħelu. Grazzi ħafna Nescafe Dolce Gusto, 7 days, ningrazzjahom ukoll illum għandna l-croissants tal-cookies, grazzi wkoll lil-myessentials.mt, prodotti ta' sbuħija, grazzi wkoll il Tashmoon Caterers, grazzi l-Beauty Team, grazzi wkoll Romano Cassaro, wa kwasant għandna u grazzi tmur ukoll il-Lotion Beauty hemmhekk għandek trattament. Grazzi lil Graziella Liljana u t-tim kollu ta' Ocean Beauty Spa and Academy. Minn ftit ieħor għandna l-istorja ta' Naomi fejn ħan nitkellmu magħha rigward sitwazzjoni għadiet minnha fosthom ukoll anke l-bullying, insomma għandna the box u għandi ħafna iktar esperjenzi illi kollha ħassibuhom ta' interess. Qed jilgħab fi. Kom magħhom dalwaqt. Il-ħxuna żejda tista' tiġi kkawżata minn intolleranza għal xi tip ta' ekel. Fil-fatt, skont l-esperti din hija problema ta' ħafna nies, meta l-ġisem isiba diffiċli biex jassorbi xi nutrijenti u għalhekk dan l-ikel jispiċċa xi ħamżejjed u żieda fil-piż. Biex tgħinu lil dawn in-nies, għal dan ix-xahar se noffru programm speċjali li jinkludi dawn l-affarijiet kollha. Isimgħu sew il-Food Intolerance Test flimkien mal-Metabolic and Digestive.